nofs il-lej fil-palazz fejn naħdmu u ġrat waħda tinkiter li gerset il-kollha sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kont qed ngħidilkom għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, miftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. U kif telaqek u tajt ħabta u sabta bla kliem bla sliem f'nofs il-lejl qalu. Ma rridx naħseb fuq u ħanaqbad naqra. L-ors li ma setax jorqod. Il-kesħa kienet tinħas ġmiela, ix-xitwa kienet waslet. L-orsijiet bdew ilestu sabiex jorqdu matul ix-xitwa kollha. Kulħadd sab rokna fejn iħossu l-iktar komdu minn barra Orsino. X'se nagħmel issa? ħaseb inkwetat Orsino. Orsino ma setax jagħlaq għajn majn. Orsino jipprova jorqod imma daqqa jara xi ħaġa ttir, daqqa jħoss il-bart, daqqa jisma' lil xi ors jonħor. U ħareġ mill-ar ifittex l-għajnuna. Mar ħdejn l-iskojjatli. X'nista' nagħmel biex norqod? Staqsihom Orsino. L-iskojjattoli kantawlu taħnina, imma Orsino xorta ma raqatx. Mar ħdejn il-fniek. X'nista' nagħmel biex norqod? Staqsihom Orsino. Il-fniek melsulu l-pil tiegħu, imma Orsino xorta ma raqatx. Orsino qata' qalbu u beda miexi lura lejn l-ar. Fuq siġra quddiem il-ar kien hemm kokka. Xi ġralek ors ċkejken? Staqsitu l-kokka. Ma nistax norqod bħall-arsijiet l-oħra, qalilha Orsino mnikket. Tibża xejn, qaltlu l-kokka, ejja miegħi. I daħlet lil Orsino fil-ar u bdiet taqralu storja. L-ors beda jismagħha bħerqa, l-istorja oġbitu wisq. L-ors ċkejken beda jittewweb waħda f'waħda sakemm Orsino marret għajnu bih. Ir-raqda tajba Orsino, qaltlu l-kokka bid-bissima. Iżda Orsino ma rrispondijiex. Kien diġà qed joħlom bla safar u l-fjuri tar-rebbija. Naħseb anka dik l-ċassata u kol bħalissa rieda tinstab, żur ħammur infittixa, ħallejtkom għalissa, ċaw!